Father, I place into your hands the things that I can't do. Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba, il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum se nifukaw u naraw x'inhu s-sigriet tar-rebħa. X'irrid nagħmel jien biex nirbaħ fil-ħajja. U biex jenna nifmu dan eżis semmija, illum ukoll xtaqt nerġa' nlaqqakom ftit ma' Ġożwe. Xtaqt nlaqqakom ma' rebħa li jagħmel Ġożwe u ma' telfa. Dwar it-telfa nitkellmu darb'oħra. Importanti speċjalment nitkellmu fuq ir-rebħa għaliex? Għaliex aħna fil-ħajja tagħna ħafna drabi noħorġu telliefa, wisq drabi noħorġu telliefa. U allura nkunu nafu is-sigriet tar-rebħa li kellna fil-ħajja tagħna huwa dejjem faraġ kbir u dejjem xi ħaġa li tagħtina tama. Ekku, jekk aħna bil-mod il-mod nitalmu x'inhu s-sigriet tar-rebħa, allura aħna forsi nintilfu u nitniktu ftit inqas fil-ħajja tagħna. Xtaqt nibda minn ittra ħelwa ħafna ta' waħda tifla minn Ġenova. Din l-ittra tgħidlek hija ittra qasira, però sinifikanti ħafna. Il-papa tiegħi tgħid l-ittra jixrob dejjem u ma jaħdimx. Il-mama tiegħi fil-għaxija dejjem toħroġ. Naturalment allura li qegħduni ġewwa istitut. L-unika persuna, hekk kitbet it-tifla, qalet l-unika persuna li tħobbni hija ħuta żgħira li jiena nżomm ġewwa vażett dejjem qrib tiegħi anke meta norqod bil-lejl. Is-soru qalt li l-ħuta ma nistax inżomma iktar, allura bil-lejl jiena norqod bil-vażett tal-ħuta żgħira tiegħi marbut ma' jdejja għaliex nibża li xi darba nqum u ma nsibix iktar il-ħuta tiegħi. Ejnuni please, ħalli ma jeħduwilix il-ħuta żgħira ħamra tiegħi. Għaliex jekk joħdu ili l-ħuta żgħira tiegħi, jien ma jkolli l-ħadd min iħobbni. Ittra żgħira, però fiha ħafna u ħafna kontenut. Għaliex? Għaliex il-bniedem jista' jgħix mingħajr ħeluga gallettini, imma ma jistax jgħix mingħajr imħabba. U allura huwa fundamentali fil-ħajja tagħkom mhux veru li tiskopru l-imħabba. Għaliex? Għaliex jekk ma tiskoprux l-imħabba fil-ħajja tagħkom, hemm żewġ options jiġifieri. Jew tmorru tfittxuha x'imkien ieħor fejn mhux suppost u tidħlu fl-infern fil-veru sens tal-kelma. Jew inkella ssiru jibsa tingħalqu fikom infuskom, tibqgħu mingħajr imħabba, allura tinxfu. Anke jekk tibqgħu tagħmlu ħafna xogħol, però minn barra tkunu nifxfin, tibqgħu nani psikoloġikament, tibqgħu żgħar. U għalhekk dan Alla li hu mħabba ġej jiltaqa' magħkom f'dan il-mument tal-ħajja tagħkom sabiex jgħidilkom li hawn imħabba li qed tiġi offerta lilkom. Hawn imħabba gratis li qed tiġi offerta lilkom b'xejn. Li m'hemmx għalfejn tagħmlu xejn biex timmeritawha. Għaliex? Għaliex Alla lilkom ġaj jħobbkom, Alla ma jistax ma jħobbkomx. L-unika ħaġa li tridu tagħmlu hi li taċċettawha din l-imħabba, ma tridux tisfurzaw biex tiksbuha bħalma tridu tagħmlu għall-imħabba tal-bnedmin.
L-unika ħaġa li trid tagħmel għall-imħabba ta' Alla hija li inti taċċetta u tożza. Għaliex? Għaliex jekk joħdu lil ħuta żejra ħamra tiegħi, jien ma jkolli l-ħadd min iħobbni. Ejnuni please, ħalli ħadd ma jisraqili din l-imħabba. Tajjeb eżis semmija li din ngħiduha aħna wkoll kif qrajna fl-ittra tat-tifla. Eżis semmija, ir-rebħa li xtaqt inkellimkom fuq llum insibuha Ġosuè kapitlu 6. Però tistgħu taqrawha weħedkom fil-kwiet, jien m'għandix inċansu ġveru li naqra kollha. Il-quotations li qed nagħtikom ħalli mbagħad tistgħu tmorru taqrawhom. Għaliex? Għaliex tistgħu tiskopru affarijiet oħra. Għaliex Alla lilkom kull waħda minnkom se jkellimkom b'mod personali. Jien sempliċement ġvera nagħti ftit riflessjonijiet, però ovvjament il-mulej se jagħtikom ħafna aktar milli qatt nistantikom jien. L-istorja tar-rebħa ta' Ġosuè però tibda qabel, tibda minn kapitlu 5, vers 13, fejn insibu hawn il-Ġosuè bil-qiegħda. Immaġinaw daqsxejn ix-xena. Ġosuè li jettilkom li Alla għamlu bħala l-mexxej tal-poplu tiegħu u qudiemu għandu Ġeriko. Ġeriko tfisser il-weda. Ġeriko hija l-ewwel bet li huma jridu jirbħu li Alla kien diġà tajilhom għax Alla kien ħalef li se jagħtihom. L-art hija tagħna wkoll. Jekk seraqilna x-xitan, però l-art diġà tagħna aħna wkoll. Int li qed tismani, int għandek għalqa li hija tiegħek. Għandek art li hija tiegħek għaliex Ġesu Kristu diġà kisibha għalik bid-demm tiegħu. Ix-xitan ħadilek forsi seraqilek, tħallihx. L-art diġà hija tiegħek. Diġà ġiet mogħtija lilek. Ġeriko għedna allura tfisser il-weda u Alla lilek wedek ukoll. Ġeriko, belt sabiħa, belt mimlija djar sbieħ, ekku wara 40 sena fid-deżert, hija propju l-iktar ħaġa li tixxenna għalija. Warajh mbagħad Ġosuè kellu il-Ġordan, warajh jiġifieri kellu l-qawwa ta' Alla. Alla li kien kapaċi jiftaħ il-baħar, kien kapaċi jagħmel l-impossibbli kif rajna d-darba l-oħra. U taħtu kellu il-kamp, kellu n-nies, il-poplu, ekku dawk l-eluf ta' nies li kienu waslu fl-aħħar qegħdin fuq l-adba tal-art imweda. Imma Ġosuè huwa mħasseb ħafna. Imħasseb għax huwa jifhem li hemm problemi kbar biex jirbaħ din il-belt, kien hemm problemi minn ġewwa u problemi minn barra. Palma jentu kollu ġveru, qudiem il-ħajja issib ruħek bi problemi minn ġewwa u bi problemi minn barra. Problemi minn ġewwa għaliex? Għaliex il-poplu kien għajjien, il-poplu kien sfinut, għax il-poplu ma kellux l-enerġija ħalli jirbaħ dik il-belt. U problemi minn barra. Għaliex? Għaliex il-ħitan ta' Ġeriko kien il-ħitan tip il-Belt Valletta. Kienu ħitan kbar, ħitan b'saħħithom, ħitan ma kienx faċli tirbaħhom. Is-sitwazzjoni tagħna li anki jekk aħna rajna l-ġubijiet talla, anki jekk aħna wkoll għandna l-Ġordan warajna, tinsew xedna lil Ġordan, ifisser il-qawwa ta' Alla. Però huwa fatt min-naħa l-oħra ekku li nsibu ħafna drabi ruħna b'ħafna problemi minn ġewwa, għax naraw il-limiti tagħna, naraw id-dnubiet tagħna, naraw in-nuqqas ta' ħila tagħna kif rawn dawn in-nies li kellu miegħu Ġosuè. Ikollna nuqqas ta' ptit kultant biex ma nagħmlux dak li għandna nagħmlu. U problemi wkoll minn barra ħafna drabi. U f'dak il-ħin eżis semmija Ġosuè għamel xi ħaġa li hija fundamentali li fil-fatt hija is-sigriet ta' kollox. Ġara li xħin Ġosuè kien qiegħed ħdejn Ġeriko, ipprova kontempla din is-sitwazzjoni li penġejtilkom. Ġosuè għamel xi ħaġa fundamentali, isimgħuha tajjeb.
ġara li xħin kien ħdejn Ġeriko, Ġożwe refa' għajnejh. Mela, is-sigriet ta' kollox huma dawn l-uplifted eyes, terfa' għajnejk, refa' għajnejh Ġożwe. Is-sigriet ta' kollox huwa li ma toqgħodx hemmhekk imkaħħal mal-problemi tiegħek, mad-diffikultajiet tiegħek li jeżistu u li jinettilkom ħalli tarawhom, ħalli tħarsu lejhom dawn il-problemi, tħarsu lejhom imma ħalli tiskopru il-qawwa ta' Alla. Biex tiskopru il-qawwa ta' Alla importanti li inti tagħmel bħal Ġożwe u terfa' għajnejk. Ħafna drabi għajnejna tant huma affissati fuq l-art, tant huma affissati fuq il-problema li ma narawx il-viżjoni, ma narawiex il-viżjoni, għax il-problemi qegħdin hemmhekk u għalina l-unika ħaġa li importana hija l-problema u fuq il-miżien inqedu biss il-problema. Infatti, ara x'ġara x'in Ġożwe kien ħdejn Ġeriko u refa' għajnejh, araw x'ġara. Ra raġel wieqaf bix-xabla misluta. U Ġożwe resaq lejh u staqsih, inti magħna jew mal-edewwa tagħna? U jieġbu le, jiena kaptan tal-eżerċitu tal-mulej, issa ġejt. U Ġożwe inxteħet wiċċu fl-art u beda jqimu u qallu x'għandu jagħmel sidi lill-qaddej tiegħu. U l-kaptan tal-eżerċitu tal-mulej qal lil Ġożwe, neħħi l-qorq minn riġlejk, għax l-art li inti fuqha hi post qaddis. U Ġożwe għamel hekk. X'ra Ġożwe meta olla għajnejh? Ra l-anġlu tal-mulej, anzi jiena l-kaptan tal-eżerċitu. Għaliex? Għaliex fil-momenti tal-kriżi tagħna, fil-momenti diffiċli tagħna, il-mulej dejjem jibatilna l-anġli tiegħu u jibatom interessanti ħafna, jibatom bruxmata. Jiena kaptan fl-eżerċitu tal-mulej qallu. Jibat eżerċitu ta' anġli. Hekk din insibuha wkoll pereżempju meta Ġesu Kristu kien fil-Ġetsemani, fl-iktar mument tqil tiegħu, mument iktar tqil mis-salib. Insibuha wkoll meta kellu dik id-diskussjoni ma' Pietru meta Ġesu qallu erġa' daħħal sejfek f'postu għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb inti jien ma nistax nitlob il-missieri u jibgħat li issa stess aktar minn 12 il-leġjun ta' anġli? Kull leġjun ta' kien fih 6,000 soldat. Iġifieri eżis semmija Alla kapaċi jibgħat lil anġli u jibgħathom bruxmata. Hemm storja ħelwa ħafna wkoll ta' Eliżew fit-tieni ktieb ta' Slatin kapitlu 6. Dan Eliżew kienu qegħdin jattakkawh, kien hemm l-aramin li bdew jagħmlulu nażba ħalli jaqbduh u kien hemm il-qaddej tiegħu li beda jibża. Ħanaqrajilkom din għax jagħmlilna tajjeb. Il-qaddej tal-bniedem Talla, il-qaddej ta' Eliżew ġifieri, qam kmieni filgħodu u ħareġ barra u ra eżerċitu sħiħ madwar il-belt u żwiemel u karrijiet. U l-qaddej tiegħu qallu ja sidi x'se nagħmlu, hawn armata sħiħa kontra tagħna. U Eliżew wieġbu la tibżax, hemm nies aktar magħna milli magħhom, issa huma kienu 2 biss, u l-qaddej tiegħu. U Eliżew beda jitlob u jgħid, mulej jiftaħlu għajnejh il-qaddej tiegħi ħalli jara. U l-mulej fetaħ għajnejn il-qaddej u dan ra l-olja mimlija żwiemel u karrijiet tan-nar madwar Eliżew. Mela malli l-qaddej fetaħ għajnejh induna li ma kinux iktar 2 imma kien hemm olja mimlija żwiemel u karrijiet tan-nar madwar Eliżew. Dan huwa fundamentali fil-ħajja tagħna eżis semmija għax waħda mir-raġunijiet li aħna mbagħtu ħafna hija għaliex nitqabdu weħedna. Niġġieldu l-ġlieda tagħna weħedna kontra l-edewwa tagħna. Hemm żewġ affarijiet li intom tridu dejjem tiftakru f'kull taqbida kontra dnub, taqbida kontra problemi li jinqalgħu fil-familja. Tridu tiftakru qed żewġ affarijiet. L-ewwel nett li intom m'għandkomx ir-riżorsi
biex tirbħu ġewwa fikom. Li qatt m'għandkom tippruvaw titilgħu il-ħitam ta' Ġeriko waħedkom, m'għandkomx ir-riżorsi ġewwa fikom biex tirbħu. Din hija l-ewwel ħaġa li trid il-ħin kollu tiftakar. U t-tieni ħaġa li trid tiftakar hija li m'għandekx tibqa' paralizzat quddiem il-problema. Għaliex? Għalkemm m'għandekx ir-riżorsi ġewwa fik, ir-riżorsi imma qegħdin ħafna qrib tiegħek. L-għajnuna qiegħda ħafna qrib tiegħek. Ġesu Kristu iva li huwa l-ewwel anġlu diġà rebaħ il-battalja u miegħu għandu eżerċti sħaħ ta' anġli li qegħdin hemmhekk unikament ħalli jgħinuk. Qegħdin hemmhekk unikament ħalli jkunu jistgħu jiddefenduk fil-ġlida kontra x-xjaten. Allura huwa importanti ħafna li inti terfa' għajnejk ħalli tara l-viżjoni. X'inhija l-viżjoni? X'irrid nara? Ħalli tara l-anġli, ħalli tara l-għajnuna, ħalli tara l-Ġesu Kristu, tara l-Madonna, tara l-Qaddisin, tara forsi n-nanniet jew il-ġenituri tiegħek li huma mejtin li qegħdin hemmhekk ħalli jaqbżu għalik, ħalli jiddefenduk, għandhom interess li jiddefenduk. Għandna wkoll il-Qaddisin. Tiftakru Santa Teresa tal-Bambin Ġesu kienet qalet li l-missjoni tagħha se tibda meta tmut, għax hija se tqatta l-ġenna tagħmel il-ġid lilna hawnhekk din id-dinja. Aħseb wara n-nannit tiegħek u l-ġenituri tiegħek jekk huma mejtin. Kollha qegħdin hemm biex jissapportjawk. Hekk jien nistħajjel ta' il-ħajja tagħna qisha logħba futbol. Alla, aħna u x-xitan qegħdin fi ground. U madwarna għandna supporters, hemm in-nannu in-nanna, hemm missieri ommi ħuti l-anġli u l-qaddisin, u allura meta jarawna nagħmlu xi waħda tajba jibdew, "Oh yes, bravu, brava, kuraġġ." Meta tagħmel xi waħda ħażina, tibżax, imma taqtax qalbek. Hekk nimmaġina jiena ħajjitna logħba futbol. Ġesu Kristu, jiena u x-xitan. U ħafna supporters jgħidu dejjem favuri, jissapportjawni meta qed jarawni nċedi u jaqbżu bil-ferħ meta jirnexxieli xi darba nirbaħ xi waħda. Mela importanti ħafna li terfa' għajnejk lejn dan Alla li hu mħabba, li hu kbir. He's almighty qalet darba Santa Teresina lill-oħta. Saqsieta din xi tfisser almighty? Weġbita, it means he can do everything. Ekku għaz semmija. Ejjew issa nagħmlu pawsa mużikali żgħira u nisimgħu s-silta sabiħa. What a mighty God we serve. Eżis sembija inkomplu ftit dwar Ġoswe. Ekku issa se tibda il-ġlida. Il-ġlida kontra Ġeriko. Hija ġlida stubita bħalma forsi tafu. Dan minflok ma huma jiddeċiedu li jattakkaw. Il-mulej jgħidilhom xi ħaġa stramba. Jgħidilhom ħalli jduru 6 darbiet madwar il-belt u jgħidilhom ukoll serħu moħħkom
għaliex fis-7 jum jiena se nwaqqa l-ħitan ta' Ġeriko. Alla jrid jgħidilhom xi ħaġa fundamentali li r-rebħa hija rigal u x-xogħol tagħhom huwa biss li jobdu, li jistennew u li jafdaw bħalma se naraw. Imbagħad min waqqagħhom il-ħitan? Propju l-eżerċiti tal-mulej, l-anġli waqqawhom il-ħitan, dawn ma waqgħux hekk weħedhom. Huma li jiġġieldu li jitħabtu. Aħna sempliċiment spettaturi. Ekku jiena nistaqsi lilek u lili. X'inhuwa l-ħitan ta' Ġeriko tagħna li jridu jaqgħu? Il-ħitan ta' Ġeriko huma dawk li lilna qegħdin jostakolawna billi nidħlu fil-belt. Bażikament huma xjaten. Il-ħitan ta' Ġeriko ħafna jqisuhom bħala xjaten għax huma dawk li lili mhux qed iħalluni nidħol fil-belt. Jista' jkun xi vizzju bħalma għedna. Tista' tkun xi ħbiberija mhux sewwa li jiena għandi. Tista' tkun l-apatija li qed tikonni. Tista' tkun il-medjokrità li qiegħda tiżvojtani xi kummenti żejda vojta tiegħi. Huma xjaten tiegħi daw. U xjaten jattakkawna dejjem b'żewġ modi. Tajjeb li tkunu tafuhom eżis semmija daw l-affarijiet għax bniedem afżat nofsu armat. L-ewwel mod kif jattakkana x-xitan huwa billi jħajjarna għal ħażin. Ħalli hekk ibedna mill-ġenna, iħajjarna iva l-ħażin, allura is-sesswalità żbaljata, allura n-nervi, allura l-gula, allura s-suspetti fl-oħrajn, ekku iħajjarna għal ħażin. Għalfejn? Ħalli jidaħħalna fil-mewt. Jien dejjem fissirtilkom li l-ferħ ta' Alla huwa li jarana dejjem ferħanin. Il-gost Alla mhux li jarana nobdu l-kmandamenti, Alla mhux pulizija. Alla il-gost tiegħu hu li jarani ferħana, jarani kuntenta. Huwa jitbissem meta jarani nitbissem. Jarax se jivvinta kuljum ħalli li jagħmilni ferħana bħalma jedna mela Alla li hu mħabba l-gost tiegħu huwa li jarani ferħana, imma hemm xi ħadd li l-gost tiegħu hu li jarani nixkana, iħin kollu jipprova jagħmilli żgambetti ħalli jiena nixkana għax għandu interess li jarani nixkana. Tant huwa pervers, tant huwa f'sitwazzjoni ta' rabja tax-xitan li huwa r-rabja tiegħu qiegħed idawwara fuqi u jagħmel minn kollox ħalli jixkanani, jagħmel minn kollox ħalli jwaqqani fit-tiġrib, jieħu pjaċir hekk il-gost tiegħu li jarani imbati. U allura huwa għalhekk idaħħalni fi dnub, għalhekk huwa jħajjarni għad-dnub. L-ewwel mod kif jattakkana x-xitan mela ħalli ma jħallinix nidħol il-ġenna huwa billi iħajjarni għal ħażin, iħajjarni iva għad-dnub, għal pjaċir, għas-sesswalità fis-sens vast tal-kelma, għal gratifikazzjoni tal-ġisem, niqfulu u ma nħalluhx. It-tieni mod imbagħad li hija iktar fina, forsi ħafna minnkom għadkom ma wasaltux dal-istat, però hija profonda din. Meta x-xitan jipprova jitfali d-dubju ħalli jidallam li moħħi, jipprova jitfali d-dubju fuq l-imħabba ta' Alla, propju ħalli lili iġalni niddubita mill-imħabba ta' Alla. Jekk Alla jeżisti, għaliex qed jiġri li hekk, fejn inti? Namluha ħafna din drabi veru. Din hija tentazzjoni ħafna iżjed fina, għax hija tentazzjoni kontra l-fidi. Iġalek lilek fil-fond ta' qalbek, jaqtalek nifsek, jaqtalek qalbek. L-ikbar tentazzjoni hija tentazzjoni hawnhekk tal-moħħ, għax jekk imislek il-moħħ allura inti spiċċajt, iġiblek dubju fuq l-imħabba ta' Alla u inti tajt x'sens għandu dan kollu li jiena qiegħda ngħix, x'sens għandhom id-diffikultajiet li jiena għandi jekk Alla jeżisti imissu għamel l-affarijiet mod ieħor, imissa din il-problema ġrat ġemilu jew 15 oħra mhux issa. U għalhekk huwa importanti eżis semmija. Importanti ħafna li jiena niftakar ħaġa sempliċi li l-ħitan huwa qawwi veru,
imma li xjaten jaqaw, li l-ħitan kbar kemm huma kbar u din hija l-aħbar it-tajba eżis semmija mhumiex akbar minn Ġesu Kristu, anki jekk il-ħitan huwa riżultat ta' dnub tiegħi, anki jekk forsi kont jien li bnejtu dan il-ħajt għax jiena bnejta dik il-beberija żbaljata, għax jien tajt lok għax-xitan u gratifikajt il-ġisem tiegħi u l-vizzju minflok ma ċekkintu kabbartu u sebbaħtu, anki jekk forsi t-tort huwa tiegħi, xorta waħda Ġesu Kristu huwa ikbar mill-iżbal tiegħek. Xorta waħda Ġesu Kristu għandu għalik dejjem ħarsa taħnina. Xorta waħda Ġesu Kristu kapaċi ikisser il-ħitan, huwa jikissru il-ħitan. Nara, wisq nies jien marbutin mal-passat, għax għamlu xi ġrajja fil-passat li huma qatt ma ħafruha lilhom infushom. Importanti ħafna din li se ngħid. Kienu jgħidulna kun ħelu mar oħrajn u ibes miegħek innifsek. Ma jien naħseb li mhux parir tajjeb dejjem dan, għax importanti li aħna nkunu ħafna wkoll ħelwin ma' nfusna. Importanti li aħna jkollna ħafna modrija ma' nfusna, li ma nkunux daqshekk irrabjati ma' nfusna, ma niskandalizzawx daqshekk bina nfusna, ma niskandalizzawx daqshekk bil-waqgħat tagħna, ma nirrabjawx ma' nfusna jekk aħna kuljum ikollna niklu il-ħobs għares ta' dnub tagħna. L-istess modrija li Alla għandu lejk u rija intu kolli lek innifsek. Sempliċi hu, jekk Alla qiegħed jadirni ma nafx għaliex jiena m'għandix nimxi fuq il-passi ta' Alla. Li lili jadirni wkoll, li lili jifhimni fid-dnub tiegħi. Għaliex inti daqshekk jibsa miegħek innifsek oħti hija? Għaliex tisfrutta ruħek daqshekk meta tara li inti m'intix kapaċi tgħix kif tixtieq tgħix? Għaliex inti daqshekk superva bażikament? Għaliex ma taċċettax lilek innifsek id-dnub tiegħek? Għaliex ma taċċettax li hemm ħitan? Għal xejn toqgħod tipprova titlaħħom. Immaġina kieku Ġoswe qallhom irridu nitalmu nitilgħu il-ħitan. Kieku qatt ma kienu jilħquh żgur. Le, trid taċċetta ir-realtà tiegħek, taċċetta id-dnub tiegħek mingħajr ma tirrabja miegħek innifsek u tolli għajnejk lejn Alla li hu imħabba bla tarf. Ekku il-ħin tiegħi qed jafas issemmija. Għadni ma spiċċajx dak li xtaqt ngħid dwar is-sigriet tar-rebħa ta' Ġoswe. Għalhekk jekk Alla jrid inkomplu fejn ħallejna fil-programm li jmiss. Nirringrazzjak tal-li kont magħna, il-paċi miegħek. Father, I place in